L-erba' filgħodu tnediet kampanja nazzjonali dwar il-valur nutrittiv tal-ħut u l-importanza tiegħu fid-dieta tal-bniedem. B'investiment ta' €900,000 b'finanzjament ta' 70% mill-Unjoni Ewropea, din il-kampanja se tkun qed tindirizza firxa wiesa tas-soċjetà bilan li jiżdied il-konsum tal-ħut fost il-poplu Malti. F'kummenti ma' One News is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja Sajt u Drittijiet tal-Annimali Rodri Galdes fisser f'aktar dettall lan wara din l-inizjattiva. Li jiżdied il-konsum tal-ħut għaliex f'Malta huwa baxx komparat ma' pajjiżi Ewropej, li nżidu l-għarfien u nneħħu l-perċezzjoni marbuta ma' speċi partikolari ta' ħut li dejjem qed niklu l-istess ħut u anke li nsaħħu diversifikazzjoni li l-konsumatur inġaluh jagħmel għażliet jew inkella ngħinuh jagħmel għażliet biex isib forom oħrajn ta' speċi li huma tajbin ukoll u li jistgħu jittieklu wkoll. Is-Segretarju Parlamentari elenka stħarriġ li jindika li f'pajjiżna wieħed minn kull 4 persuni ma jikolx ħut. Dan fil-waqt li l-konsum fost dawk li jiklu l-ħut huwa ta' madwar 6 kg fis-sena, inqas mill-konsum rakkomandat ta' 10 kg fis-sena. Permezz tal-kampanja l-poplu se jkun marraf dwar speċi tajbin fil-palat, iżda li mhux normalment infittxija mill-konsumatur. Fost oħrajn issemmew il-kavall, il-merluzz, is-sawrel u l-mazzola. Rodri Galdes żied li s-sajt fuq dawn l-ispeċi jista' jsir tul is-sena kollha u għaldaqstant il-prezz huwa aktar affordabbli minn speċi oħra li tradizzjonalment insibu fuq il-mejda tal-ikel.